Għaddit sena minn meta Mari Luis Preka inħatret pala d President ta' Malta. Sena mżew diversi esperienzi fostom dawk ta' ferħ li matulom il-poplu għera solidarjetà mal l-vulnerabli. Kifu kol momenti ta' niket blaqat ma' persuni morda b'diżabilità u dawk fuqra. Tkel dwar dan il-president il-nifisa me ta' poġġit u dim il-mafkar tal-ewel president il talewe il ta' Malta, Serent Nimamo kull meta nkunnu f'avvenimenti fejn hemm il-poplu il tagħna, daka nissel ferħ kbir u emozjona nemozjona ħafna ruħi l-aqda, laqda laqda ta' bejnietna tant importanti mhux għal progress materjali biss, imma l-ferħ ta' veru l bħala poplu jxirqna li kolna Matul dawn l 12-il xahar il-President Mari Luis Kolejro Preka kellha mal-2500 ma' mal-poplu Malti Wawċi b'medja ta' seba' kull-jum, Il-maġġoranza ta'hom kienu laqgħat soċjali flimkien ma' NGOs, rappreżentanti mill-oqsma tal-edukazzjoni u l-kultura kif ukoll nies fil-ħidma soċjali. Il-president kelmet u kol dwar dak li trit mit-tjeni s-sena tal-presidenza. Jina nishtiq li s-sena nitkelmu fuq l-identita nazjonali, nifmu għazattament aħna min aħna, għalli xin nemmen l-identita taħna aħna rridu nħarsuwa. U kol li xjuta d-dijaspora maltija fejn nishtiq li l-emigranti Maltin uħossu aktar ribom, uħossu, jemnu, jifmu li Malta tibqa missjom li pala poplu aħna n-isu pala parti minna u li l-president taħħom u kol. Il-President fissret għaddej proċess biex għall ewwel darba titwaqqaf fil-President's Trust li b'kollaborazzjoni mal-Prince Trust fl-Ingilterra se l zazah biex jikollom ħajja aktar diċenti. Għalet li se taħdem ukoll fuq riċerka dwar il-relazzjoni bejn studenti u għallima kifu kol biex jinħol u ċentri li joffru appoċ psikosoċjali għal-persuni bil-kanċer. Wara 40 sena mal ta' Malta Republika, il-President Kolejro Preka għalet li jembżon ta' riforma konstituzzjonali. Fost oħrajn semmit il-ħtijġa ta' bidla fl-amministrazzjoni tal-ġudikatura u għanke fl-irwol tal-President. Zidja li l-mira taħab ħala President tibqa dik li taħdem biex tkattar l-aqda nazjonali u biex ħat maja għalura.